ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Awwissu li għadda żaru Malta kważi 318,000 turist, żieda ta' iktar minn 10% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. L-NSO qal li iktar minn 290,000 minnhom żaru Malta għal btala, filwaqt li kważi 9,000 oħra żaru pajjiżna għal raġunijiet ta' xogħol. Iċ-ċifri juru li meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet it-turisti li ġejjin minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea żdiedu bi 8.6%. Skont ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-maġġoranza tat-turisti li żaru Malta f'Awwissu kellhom bejn il-25 sena u l-44 sena. L-ammont tal-ili li turisti qattaw f'Malta żdied b'5.7% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2017 b'numru li jaqbes iż-2 miljun lejl. L-NSO qalet li f'Awwissu biss it-turisti nefqu 320 miljun u 600,000 euro tul il-btajjel tagħhom f'pajjiżna. Dan kien ifisser żieda ta' 7.2% meta mqabbel m'Awwissu tal-2017. Iċ-ċifri juru wkoll li bejn Jannar u Awwissu ta' din is-sena żaru Malta iktar minn 1,700,000 turist. Intant, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ikkonferma li għat-tielet xahar konsekuttiv ix-xahar ta' Settembru laħaq iktar minn 700,000 moviment tal-passiġġieri li tfisser żieda ta' kważi 13%. F'istqarrija ntqal kif Settembru ġab fit-tmiemu l-aqwa staġun tas-sajf għal btajjel biktar minn 2.2 miljun moviment tal-passiġġieri. Ir-Renju Unit kien l-iktar destinazzjoni favorita mal-passiġġieri segwit mill-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja.